Is-sitwazzjoni fis-suq tal-proprjetà ilha tmur lura għal dawn l-aħħar snin. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA qalet li l-inċertezza hija riżultat ta' sitwazzjoni politika preżenti li qed tkompli tikkomplika s-sitwazzjoni u tnaffar l-investiment tal-proprjetà. F'konferenza tal-aħbarijiet l-MDA matula elenkat 10 proposti li faslet f'Ġunju li għadda u li resqithom lil partiti politiċi. L-għan tal-miżuri huwa li s-suq tal-proprjetà jistabilizza ruħu u joħroġ mir-riċessjoni illi daħal fiha. Fost ir-raġunijiet li waslu għal din ir-riċessjoni hemm iż-żieda fl-ispejjeż u l-biża' li l-prezz tal-proprjetà ħajjibqa' nieżel. Aħna nemmnu li bħalissa s-suq tal-proprjetà huwa daqsxejn staġnat waqaf riċessjoni. Dan anki jirriżulta mill-istatistika tal-beħ li qed isir u minn indikazzjonijiet oħra kemm hemm nies qed jaħdmu fis-settur tal-kostruzzjoni. Fost l-10 proposti l-aktar waħda urġenti hija l-bidla fis-sistema ta' tassazzjoni ta' meta tinbih proprjetà. Għandha tissir riforma biex f'dan il-każ min ibih ikollu possibilità li jagħżel bejn li jiġi intaxxat b'12% jew nkella jiġi intaxxat bil-mod normali kif jiġi intaxxat in-nies kollha fuq il-profit li jagħmel. L-MDA jattajt ukoll li għandu jkun hemm konċessjoni ta' sena biex matula l-first time buyers ma jħallsux bolla. Dan fil-waqt li min jixtri l-ewwel dar u jissellef mill-bank għandu jkollu dritt li jnaqqas l-ammont ta' ħlasijiet f'interessi midħul tiegħu għal skopijiet ta' taxxa ta' dħul. Proposta oħra hija li sidien barranin f'Malta għandu jkollhom inqas diffikultà biex jikru l-proprjetà tagħhom lil terzi persuni. Qed jipproponu wkoll li għandu jkun hemm perjodu stipulat fejn barrani ma jkollux limitu dwar kemm jixtri proprjetà f'Malta. L-MDA qalet ukoll li biex ikun inkoraġġit is-suq tal-kiri tal-proprjetà, id-dħul mill-kirjiet jibda jiġi ntaxxat permezz ta' final withholding tax ta' 12%. L-Assoċjazzjoni qed tħeġġeġ biex ikun hemm tnaqqis sostanzjali fit-tariffi tal-MEPA fuq applikazzjonijiet għal titjib ta' bini eżistenti, kif ukoll inkoraġġiment għax-xiri ta' postijiet f'urban conservation area u dan permezz ta' introduzzjoni ta' taxxa ta' 5% fuq il-valur tal-bejħ. L-MDA jattajt li t-partit tal-proprjetà m'għandux jibqa' jkun intaxxat daqs li kieku sar bejħ. L-aħħar proposta tajt li l-Gvern għandu jibda jaċċetta l-valur li jagħti l-proprjetà meta jsir il-kuntratt u mhux jintbagħat perit tal-Gvern biex jerġa' jagħmel valutazzjoni tal-istess proprjetà.